Jiena tolqotni ħafna tgħiduli għax tal-partit tiegħek it-talba li l-Knisja titlob fil-festa ta' San Carlo Borromeo. Jiena ġejt imsemmi għal San Carlo Borromeo biżball għax ommi ridnitni Karmenu imma għamduni Charles u di ma tistax tifhimha ommi mhux se nipprova nispjegala issa. Imma darba ċempel xi ħadd biex jawgurali f'San Carlo qaltlu dak mhux Carlo ta' dak tal-Karmnu. U mbagħad reġa' ċempilli għalli skużani ta' għatlu ma jimpurtax għatlu di drajta jien. X'inhi t-talba tal-Knisja fil-festa ta' dan ir-raj qaddis? Il-Knisja titlob biex hi tiġi mġedda mingħajr waqfien. Ut ecclesia indesinenter renovetur, indesinenter, propju mingħajr waqfien, mingħajr ma taqta' qalbek, b'tenaċja kbira. U jagħti żewġ binarji ta' din ir-riforma, ta' din ir-rinnovazzjoni, ta' din ir-rinnovament ta' Knisja. L-ewwel li l-Knisja hekk titlob bl-interċessjoni ta' San Carlo Borromeo fl-4 ta' Novembru ta' kull sena li l-Knisja issir ġbija ħajja ta' Ġesu Kristu. Anzi li tikkonforma ruħha ma' ġbija ta' Ġesu Kristu, Kristi se immaġini conformance. Fil-kelma conformance diġà hemm programm sieħ ta' formazzjoni. Il-formazzjoni tagħna qed nitkellmu pereżempju Knisja li takkompanja l-formazzjoni li aħna niġu formati fi ġbija ta' Ġesu Kristu għax aħna il-ġisem ta' Ġesu Kristu. Imma mbagħad għaliex ut ipsius vultum mundo valeat ostendere. Biex tkun tista' turi il-wiċċ ta' Kristu lid-dinja. Min irid jiltaqa' ma' Kristu jista' jħares lejna. Aħna qed nuru il-wiċċ ta' Kristu lid-dinja. U ħanajdilkom għaliex qed tidwi f'qalbi din it-talba ta' San Carlo Borromeo. Għaliex ilina l-bieraħ ħadtilkom li għal ħafna żmien fit-talb kienet qed tiġi dejjem l-immaġini ta' Emmaus. U mbagħad għadtilkom issa qed tiġini xi ħaġa oħra u mbagħad xi darba ngħidilkom. U ġara li illum, ovvjament, it-Tajlandja fejn kien il-Papa 6 sigħat qabilna, imma llum il-Papa għalhekk waqt li qed jitkellem mas-saċerdoti u r-reliġjużi u l-katekisti u mbagħad l-isfijiet kompla b'din it-tema. Ħanikwota l-Papa u dak li qal illum fit-Tajlandja qabel ma telaq. Fejn ħafna raw biss midneb, midaj, pubblikan li jġbor it-taxxa, kriminal, saħansitra traditur. Ġesu kien kapaċi jara apostli. Hija żbuħija li l-ħarsa tiegħu tistedinna li nħabbru, ħarsa li titrasforma u li taf toħroġ mill-oħrajn it-tjubija kollha tagħhom. Ħanajda bit-Taljan kif qala xu kienet titkellem bit-Taljan u mbagħad kellu sekonda kuġina soru xi ħadd bil-ċakrax daqsu qed titratuġi bil-lingwa tal-post. Dove molti dan huwa l-kliem li qal il-Papa, dove molti vedevano solo un peccatore, un blasfemo,
un esattore delle tasse, un malfattore, perfino un traditore. Gesù è stato capace di vedere apostoli. È la bellezza che il suo sguardo ci invita ad annunciare. Uno sguardo che trasforma e che fa emergere il meglio degli altri. U jina din hija riflessjoni anke xprunat mill-kelma tal-Papa li wara kollox meta tkellem fuq il-ħniena, tkellem fuq il-wiċċ tal-ħniena, misericordie vultus. Aħna irridu nagħmlu dak li jagħmel u kien kapaċi jagħmel Ġesu, anke mad-dixxipli ta' Emmaus. Tkun ħaġa sabiħa fil-jiem li ġejjin li aħna niftakru ftit il-mulej kemm iltaqa' ma' nies fir-rakkonti tal-erba' Evanġeli u l-ħarsa u nimmaġinawh kif ħares lehom. L-esperjenza li qed inġor fit-talb għax ċerti esperjenzi tibqa' ġorhom. Hija l-esperjenza li kelli l-aħħar li mor Ġerusalemm qabel waqaft Jafo jew Ġaffa fejn hemm il-Knisja ta' San Pietru li tfakkar il-viżjoni li kellu Pietru propju u jħares lejn il-Baħar Mediterran fuq is-setaħ tad-dar ta' Xmun li kien iħaddem il-ġild, the tanner, Simeon the tanner bl-Ingliż, u jara dan il-liżar nieżel rat li d-darbit dil-ħaġa mimli annimali puri u impuri u l-mulej jgħidlu hu u kul. U jgħidlu jiena qatt ma ħadd affarijiet mhumiex safi, mhumiex puri. U dil-ħaġa ssir 3 darbiet u mbagħad wara ftit iħabbat il-bieb u jidhru 3 messaġġieri mingħand Kornelju li jistiednu biex imur u jxandallu l-Ġesu avolja kien pagan. Hemmhekk ukoll twildet il-kattoliċità tal-missjoni ta' Pietru, twildet il-magħmudija tagħna wkoll. Il-mulej li qed jinsisti li l-messaġġ tiegħu huwa universali, kattoliku għal kulħadd. Imma mbagħad Ġerusalemm kelli l-opportunità nżur isu santwarju dan ħares lejn l-olja taż-żebbuġ, inti u tħalli iċ-ċenaklu li huwa magħruf bħala San Pietro in Gallicantu. Huwa il-post li lilna jfakkarna fl-ewwel lejl li għamel Ġesu wara l-arrest tiegħu, il-kundanna mis-Sanedrin, imma wkoll iċ-ċaħda ta' Pietru u l-ħarsa ta' Ġesu lejn l-Apostlu li u kien ħabbar u għażel bħala l-blata. Dik il-ħarsa ta' Ġesu, kif jgħidilna il-Vanġelu ta' San Luqa, li tippenetra il-qalb u r-ruħ ta' Pietru. Il-ħarsa ta' Ġesu li hija ħarsa ta' ħniena u modrija. Hija ħarsa ta' kompassjoni u ta' empatija. Hija ħarsa ta' mħabba li tagħti nnifisha. Għalhekk jiena toġobni ħafna l-fatt li fl-ikona li jew fil-kwadru li pinġa Natanael tewma hemm dak il-kalċ inferra, għax id-dem jew l-inbit mbagħad trasformat fid-dem, anzi li jsir dem fil-Ewkaristija wal ħajja, mal-ħajja imxerda. Imxerda għal mafra ta' dnubiet. Hija ħarsa li tfittex, jiena intom tistgħu tifhmu li rakkont ħafna l-qalbi huwa dak ta' Zakkew għal kif jgħidu bl-Ingliż for obvious reasons.
għaliex nifhem il-kategorija mhux ta' Ġesu ta' Zakkew, ovvjament. Imma jekk intom ikolkom ċans titolbu fuq il-laqa li sar f'Ġeriko ta' Ġesu, hemm pubblikan għani, mlux bżonn, x'kienet ifittex Zakkew. Kellu l-flus, kellu l-poter, ovvjament kellu ħafna dewwa. Imma rrid jara l-Ġesu. Imma Ġesu jħares il-fuq. Ġesu wkoll ifittxu, l-ħarsa ta' Ġesu tfittxu lil Zakkew. Fil-fatt il-konklużjoni tar-rakkonti għajt il-mulej għax dan ukoll ġie jfittex il-mulej, jifittex. Ġesu fir-rakkont ta' Zakkew huwa dak li ħares u jfittex. Dik il-ħarsa li tfittex biex tiltaqa' ma' dak li jkun. U tagħtih il-ħarsa tal-ħniena u tal-imħabba. Kif ħares lejn Ġesu lejn Tumas? Meta qallu newwel idek u poġġiha fil-pjagi tiegħi. Kif ħares lejn Natanael u Bartilmew u jgħidlu dan l-Iżraeli li ma fih m'hemmx għerq. Kif ħares lejn ommu? Hekk kieku jkollna aħna nirriflettu ftit fuq il-ħarsa ta' Ġesu, l-ewwel nett fuqna nfusna. Aħna ħafna drabi nkunu mimlin rabja, umiljati minħabba d-nubiet tagħna, il-fraġilità tagħna. Imma Ġesu kif iħares lejja? Mhux b'dik il-ħarsa ta' ħniena u ta' mħabba u modrija. Hija l-ħarsa ta' min jafni iżjed milli nafli lin-nifsi. Il-ħarsa ta' min miet biex jiena jkolli l-ħelsien. Il-ħarsa ta' min ta' ħajtu għalija. U allura jekk jiena ngħix ta' din il-ħarsa u akkumpanjat minn din il-ħarsa, jiena jkolli wkoll il-qawwa inħares lejn bil-ħarsa ta' Ġesu. Kif iħares Ġesu lejn il-bnedmin li huma fostna? Huma tal-hum li huma kulur tal-ġilda huma. Kif iħares lihom Ġesu? Għax kif qal Father Paul, jekk aħna se nieħdu l-esperjenza ta' Emmaus, irridu nifhmu li dawn it-tnejn li kienu diġà semgħu li n-nisa jgħidulhom isma' l-qabar vojt u derilhom, iddeċidew li din hija xi ħaġa wisq kbira lihom, ma jakkumpanjahom. X'kienet il-ħarsa tiegħu fuqhom? Il-ħarsa mhux biss lejhom, imma lejn is-Samaritana, lejn Nikodemu, lejn il-ħallil tajjeb. Il-ħarsa lejn Pilatu u lejn Erodi, lejn il-qassis il-kbir. Il-ħarsa lejn il-Madalena, lejn Ġwanni id-dixxiplu l-maħbub. Kif inħarsu lejn xulxin u kif inħarsu lejn il-proxmu. Aħna sfortunatament ikolli ngħid minħabba il-passat tagħna ħafna drabi inħossuha iżjed faċli inwaħħlu il-labels ma' xulxin. Jekk jista' jkun wara dak dar li jkun aħjar anzi, ħalliju jimxi u kulħadd jaqra l-label u ma jkunx jaf x'qed ngħidu minn wara daru. Mhux il-mod kif iħares Ġesu. Aħna ħafna drabi anke bħala istituzzjoni konna iżjed faċli nittimbraw in-nies milli nħarsu lejhom kif iħares lejhom Ġesu. U di tkun ukoll konverżjoni
radikali li mhux qed jitlob biss minna l-Papa għax hu jinterpreta il-qalb ta' Ġesu, dik il-karizma tiegħu għalina. Imma aħna għandna bżonn ukoll fil-konverżjoni li allura tikkontempla, tirrikonċilja, tifforma u tibatna inxandru u nuru lid-dinja il-wiċċ ta' Ġesu. Aħna rridu nidħlu fil-mod tiegħu kif iħares. U hekk allura nkunu nistgħu wkoll nitgħallmu kif inħarsu lejn Alla. Għax hu meta għallimna nitolbu, għallimna ngħidu missierna. Imma aħna nemmnu li Alla tassew missierna għax it-tama tagħna minn hemmhekk ġejja li jiena meta nitlob Ġesu għallimni ngħid missierna, mhux missieri, missierna. Missierna li inti fis-smewwiet. Allura id-domanda fondamentali li jiena nippromponi lill-Knisja f'Malta hija din il-ħarsa tiegħi, il-ħarsa tagħna hija ta' Ġesu. Qed inlaqgħu l-oħrajn bħalma l-Knisja titlob fil-festa ta' San Carlo Borromeo kull nhar 4 ta' Novembru, qed inlaqgħu lill-oħrajn mal-ħarsa ta' Ġesu. Aħna għandna dan il-privileġġ li qegħdin fi knisja, assemblea, ekklesja, konvokazjo ekklesja. Aħna għedna knisja waħda vjaġġ wieħed, imma din l-unità mhijiex uniformità. Qegħdin nimxu flimkien imma aħna l-koll differenti. Jien tallimt ukoll li meta timxi flimkien tittaġġel naqra l-pass ikollok saqajk qosra biex tlaħħaq mal-ieħor u jew nkella kultant tiġbidlu l-ġlek biex ma jaġġiex daqshekk. Għax jekk aħna flimkien maħniex robots, il-koll għandna il-pass tagħna. U s-sinodalità li nimxu flimkien tfisser din ukoll li aħna nafu ma naġlux iż-żejjed u lanqas inkarkru żejjed. Kulħadd irid jadatta ruħu biex inkunu tassew flimkien. Min qatt mar xi tur hekk x'imkien hekk xi pellegrinaġġ jew dan jaf x'jiġifieri, ġejment ikun hemm min ikun fil-karozza tal-linja aw tal-pullman l-ewwel u l-oħrajn li dejjem l-aħħar. Minnhom lejn it-tmiem tal-vjaġġ il-kategoriji jkunu ġa kollha waqgħu f'posthom. Ġejment meta jkun jonqos xi ħadd fil-count dik jew dak u hekk ikun għax aħna fil-pellegrinaġġ tagħna għandna din ukoll din id-diversità. Imma l-koll kemm aħna għandna din il-missjoni kbira. U allura li narfu lil Ġesu u essenzjali għalina. Jiena id-discerniment fondamentali li nagħmel u li ħafna drabi jġibni fi kriżi mhix żgħira hija meta naħseb ftit fuq dak li nkunu għedna, dak li nkunu għamilna, dak li nkunu tlabna, dak li nkunu pjanajna u jiena ngħid imma Ġesu fejn qiegħed f'dan kollu. Tkun ħaġa sabiħa jekk aħna nistaqsuha din id-domanda, imma Ġesu fejn qiegħed dan kollu. Xi ħaġa oħra wkoll għaliex bħalma qal ukoll l-Isqof Joe, ejjew nieqfu nistaqsu x'inhi l-viżjoni u x'id-direzzjoni jogħġobkom. U ngħidu aħna kif se
ngħixu l-ewwel fil-ħajja tat-talb, u mbagħad fil-ħajja mgħejxa. Din il-viżjoni li jagħtina l-Evanġelju stess. L-għażla tar-rakkonta Emmaus dak kollu li tfisser li għad niskopru anke bl-għajnuna ta' min hu iżjed għaref minna, li huwa iżjed qrib it-test oriġinali. Min studja u min jgħallem l-Iskrittura għandu post importanti, essenzjali fil-Knisja. Għax qed wassilna il-kelma ta' Ġesu. Il-Papa iddikjara wkoll ġurnata għal-kelma ta' Alla. Li dis-sena taħbat mill-għalija fis-26 ta' Jannar jekk min issa jiżbar li ġej. U nixtieq li aħna propju nitlu f'dan l-ispirtu li fih jixtieq li aħna nkunu bħala Knisja. Imma importanti ħafna li dak kollu li qed nippreparaw li ddiskutejna dejjem ikun b'riferiment lejn Ġesu. Jekk aħna nżommu il-fokus tagħna fuqu, inħoss li ħafna affarijiet nifhmuhom iżjed fid-dawl veru tagħhom. Fid-dawl veru tagħhom. Jiena nixtieq nirringrazzja ħafna anke lilkom li dan il-vjaġġ, għax Knisja waħda vjaġġ wieħed, mal-vjaġġ aħna tajna l-biljett illum, ġifieri irid jibda dal-imbirek vjaġġ. Nagħmluh flimkien. Anke nentużjażmaw l-oħrajn mhumiex qegħdin hawn illum, imma qed nirrappreżentawhom se niltaqgħu magħhom. Nentużjażmawhom biex ikunu flimkien. Jista' jkun li nara l-ħadd il-mixja ta' fidi ma nagħmluhiex minħabba x-xita, imma l-mixja ta' fidi vera tagħna mhijiex dik simbolika minn Kristu Re sa San Ġwan, imma di li qed ngħixu flimkien. U għalhekk biex nikkonkludi u nirringrazzjakom tal-paċenzja tagħkom, nitlob il-Alla bl-interċessjoni tal-Qaddisin ta' San George Preka l-Qaddisin Maltin kollha biex aħna niġu mġedda mill-Ispiritu Qaddis tal-Mulej bla waqfien, indesinente. Imma għaliex biex aħna insiru ġbija sabiħa ta' Kristu u nkunu nistgħu nagħtu il-ħarsa tiegħu nwasslu il-ħarsa tiegħu lid-dinja. Grazzi.